L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu l-GTA temmen li Għawdex għandu jżomm il-karatteristiċi uniċi tiegħu. Saħaq dan il-kap eżekuttiv tal-GTA Joe Muscat b'reazzjoni għal proposta tal-kap nazzjonalista Alex Borch li għandu jkun hemm xi politika speċifika biex f'partijiet tal-Gżira jkunu jistgħu jinbnew it-torrijiet. Mal-mikrofonu ta' One News Joe Muscat tenna li idea bħal din tista' tbiddel il-karattru uniku Għawċi b'mod permanenti. Dan meta Għawdex huwa meqjus bħala gżira kwieta u b'ritmu ta' ħajja differenti li tappella kemm lill-Awċin infushom iżda wkoll għat-turisti li jfittxu tranquillità u sbuħija naturali. Dan kif fis-sfond tal-Istrateġija Nazzjonali u l-Viżjoni Malta 2050 ippreżentata mill-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar xhur li tara li Għawdex ikun gżira ta' villaġġi. Allura aħna nixtiequ naraw li l-iżvilupp li isir fir-rigward tal-karattru tal-gżira Awċija. Dak l-iżvilupp li ma jirrispettax il-karattru illi għandu bħalissa l-Gżira Awċija, aħna ma naqblux miegħu assolutament. Aħna nixtiequ naraw illi dak li għamilna differenti inkomplu inħarsu. Ironikament wara pressjoni pubblika minn numru ta' qdiet ambjentali, figuri ewlenin fis-settur u ministri tal-Gvern, il-kap Awċi tal-PN spiċċa jirtira mill-pożizzjoni tiegħu.